Il-ġimgħa filgħodu ngħata bidu għal sena akademika oħra fl-Università tat-tielet età. Din l-Università tilqa' fih ħdana mijiet ta' anzjani li jiddeċiedu li jkomplu bit-tagħlim tagħhom anke fix-xjuħiethom. Il-parteċipazzjoni tagħhom tgħinhom jibqgħu attivi u biex ikomplu jissoċjalizzaw. Ta' kull sena medja ta' 650 anzjan jibdew korsijiet varji. Kif reġa' ġara din is-sena kif mijiet attendew għall-ewwel jum ta' sena akademika oħra. One News kellem ma' wħud minn dawn l-anzjani dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom. Ħajrek terġa' tibda tistudja. L-ewwel ħaġa I want to keep my mind going. Sewa. U t-tieni ħaġa it keeps me occupied. L-ewwel sena tiegħek jew No, ili issa 4 years. Jiena nħobbhom il-lingwi, allura deċidejt nibda l-Ispanjol. U nkompli għaddejja hekk. Il-ħsieb li ma jkollix dimensja il-qoddim, dejjem jiena minn dejjem nistudja. Imma il-ħsieb li il-qoddim nevita dik li jgħidula dimensja, qed nagħmel ħilti biex forsi inkun aħjar il-qoddim. Biex ikolli xi ħaġa x'nagħmel kull filgħodu. Jiena history li żjed li tinteressani, l-istorja.